Merħba tfal, jiena Ġanni, U jiena Kej. spera li tinsabu tajbin u grazzi tal-li rġajtu tqajtu magħna għal-programm ieħor magħna. Il-programm tal-lum ħajkun daqsxejn differenti. Għal-programm tal-lum għandkom bżonn xi ftit affarijiet. Għandna bżonn fardal li Kej hawnhekk ġa libsa. Għandna bżonn Watercolors. għandna bżonn tazza bl-ilma. Għandkom bżonn pinsel. U għandkom bżonn din il-karta. Eżatt. U biex intkom tagħmlu bħalna, ibatulna email jew kella messaġġ fuq Facebook ħalli nibatuwilkom. Tajjeb? Ejja ħanibdew. L-ewwel kulur li għandna fuq il-fjura huwa iswed. Mela, ħanibdew billi nitfgħu il-pinsel b'naqa' ilma, inqatruh u mbagħad urina l-kulur l-iswed. Tajjeb, għamel naqa' u jibda pinġi l-iswed. Brava Kej. Issa t-tieni kulur li jmissa huwa aħmar. Nitfgħu l-pinsel fil-ilma ħalli nneħħu l-kulur. Urina l-kulur aħmar. Brava Kej. Tajjeb. Il-kulur li jmiss huwa l-kulur aħdar. So naħslu l-pinsel. Wara li naħsluh nixxuttawh. Jmiss il-kulur aħdar. Issa imissna il-kulur isfar. Naħalħu l-pinsel. Imiss il-kulur abjad. Il-fjura nissa il-kulur blu. Sabiħa Kej. Mela. Mek misna l-kulur oranġo. Il-kannella. L-aħħar kulur rosa. Għandha kuluri din il-fjura. Semmek fin-nofs x'għandna miktub. Ġanni u Kej. Ġanni u Kej. Issa, hemmhekk m'għandniex kulur,
So għall-aħħar wieħed għażlu l-kulur favorit tagħkom u ipinġuh hekk. Għażel il-kulur favorit tiegħek, okej? Ħanagħmel rosa. Il-laħħa kemm sabiħa u rihna kif. Nerġgħu nagħmlu kuluri tfal. Iswed, aħmar, aħdar, isfar, abjad, blu, oranġo, kannella u rosa. Il-kulur favorit tiegħi huwa rosa. X'inhu il-kulur favorit tagħkom tfal? Grazzi tfal tal-rajtuna biex nitgħallmu l-kuluri. Narawkom il-programm li jmiss. Ciao tfal!